Fis-sigħat li għaddew il-Wikileaks velaw konverzazzjoni privata bejn il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-eks ambaxxatriċi tal-Istati Uniti. F'din il-konverzazzjoni privata li l-kontenut tagħha nġabar f'dokument li mbagħad intbagħat lejn l-Istati Uniti, Lorenz Gonzi lmenta dwar in-nuqqas ta' kwalità tal-membri parlamentari tiegħu stess, xi ħaġa li ma tantx niżlet tajjeb ma' uħud mill-membri parlamentari tal-Gvern. Jesmond Muljet qal li l-istess nies li ntqal li għandhom talenti limitati taw lil Fenek Adami kabinetti ta' suċċess. Id-deputat nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando mistoqsi dwar jekk jaqbilx ma' dak li għamel Lorenz Gonzi huwa wieġeb. Jiena ma nħobbx niddiskuti lill-kollegi tiegħi. Deputati nazzjonalisti oħra jażlu li jibqgħu siekta u ma jitkellmux dwar dak li qal Lorenz Gonzi. Id-deputat nazzjonalista Gianpier Farrugia qal li dakinhar li ntqal id-diskors huwa ma kienx fil-Parlament u l-aħjar issaqsi lil min kien fil-Parlament. Id-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo li fi żmien li ġara l-każ huwa kien segretarju parlamentari qal li hija timsiefer u ma jaf xejn. Robert Arrigo li tħalla barra mill-kabinett minkejja li ġie elett minn żewġ distretti qal li l-aħjar issaqsi lil Lorenz Gonzi. Sadan it-tant fi stqarrija l-Ambaxxata Amerikana fil-waqt li ddeskrivit lil Wikileaks bħala responsabbli imkien ma ċaħtet id-diskors li sar bejn Gonzi u l-ambaxxatriċi.